B'daqqa ta' pinna, Villa Bjanka f'Birkirkara se tinbidel f'ċentru ta' mużika għal persuni b'abiltajiet differenti fl-ewwel proġett tax-xorti tiegħu. Ftehim iffirmat bejn l-Awtorità ta' Djar u l-Malta Trust Foundation fil-parapett tal-villa se jwassal biex minn l-iskema għal persuni b'diżabilità l-Awtorità ta' Djar tagħti kważi 60,000 euro. Dan biex proprjetà li ngħatat lill-Malta Trust Foundation minn sidin privati tinbidel f'ċentru li jilqa' numru ta' persuni b'abiltajiet differenti fejn ikunu jistgħu jitalmu l-mużika f'ambjent sigur. Dan huwa proġett ieħor ta' housing speċjalizzat. Waqt il-konferenza l-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes tenna li din hija turija oħra kif bini mitluq jintuża għal anijiet soċjali. Politika soċjali tfisser ukoll anke l-kollaborazzjoni mal-għaqdiet li huma iktar qrib anke mill-istat, mill-gvern ta' persuni li għandhom bżonn għajnuna u għandhom diversi diffikultajiet. Ma dan kollu wkoll qed narawna proġett li qed nirriabilitaw dar li ma kellix użu qabel. Intant, il-Chairperson tal-Malta Trust Foundation, il-President Emeritu Mary Louise Colero Preka qalet li l-fondazzjoni se tiffinanzja 100,000 euro biex isir ix-xogħol fil-binja u se toħroġ 250,000 fis-sena l-operat taċ-ċentru, kollaborazzjoni mal-komunità kummerċjali li tajn lill-fondazzjoni. It-tfal u żgħażagħ kollha b'abiltajiet differenti li sal-lum ma kellhomx fejn imorru jitalmu jiżviluppaw it-talenti mużikali tagħhom b'xejn mingħajr ħlas. Dat-ċentru se jagħmel propju dan, ġifieri ħajimla dan l-ispazju li kien f'pajjiżna. Dan iċ-ċentru se jibda jilqa' l-istudenti minn Settembru li ġej fejn se jingħataw lezzjonijiet b'xejn.